Il-paga tal-ħaddiema Maltin hija fost l-ar fl-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn stħarriġ li sar mill-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika fl-Unjoni Ewropea, illi wera li l-maġġoranza tal-ħaddiema fl-Ewropa jaqilgħu 32 euro fis-siegħa. Dan meta l-ħaddiema Maltin b'kuntrast kbir jaqilgħu medja ta' 14 euro fis-siegħa. Beluf oħra jitħallsu saħansitra inqas minn dan l-ammont. Fi kliem sempliċi, ħaddiem Malti f'siegħa jaqla inqas minn nofs ta' kemm jaqla ħaddiem fil-kumplament tal-Ewropa bħala medja. L-unika pajjiżi li ħalsu rata inqas minn Malta huma l-Bulgarija, ir-Rumanija, l-Ungerija u l-Latvja. Bil-gvern ma jagħmel xejn sabiex jindirizza din ir-realtà. Anzi, għadu qed jiftaħar li n-nies sarru sinjuri. Illum il-ġurnata l-kwalità u l-standard of living qed jitjieb, illum il-poplu Malti sar aktar sinjur. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li ħaddiema fil-pajjiż ġartana l-Italja jitħallsu ma' 30 euro kull siegħa, waqt li f'pajjiżi oħra bħal Lussemburgu, in-Norveġja u l-Iżlanda li ħaddiema jitħallsu bejn 37 euro u 54 euro fis-siegħa. Dan l-istħarriġ juru wkoll kif kull pajjiż fl-Ewropa il-pagi żdiedu. Barra f'Malta. Dan ifisser li Malta huwa l-unika pajjiż fl-Ewropa fejn il-pagi ma ċaqalqux sa mis-sena 2016 minkejja li l-pagi fl-2023 madwar l-Unjoni Ewropea żdiedu b'5%. Apparti minn hekk dan kollu ikompli jitfa' iżjed pis fuq il-ħaddiem Malti li qed ikollu jikkumbatti il-prezzijiet li qegħdin jolew ġimgħa wara ġimgħa. Tant li l-inflazzjoni f'Malta qed tibqa' ogħla mill-medja taż-żona euro. Kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar snin propona l-ħolqien ta' setturi ekonomiċi ġodda sabiex jiġu żviluppati industriji li jgarantixxu pagi aħjar u bekk il-pajjiż joħroġ mill-kultura ta' cheap labor li daħħalna fiha il-gvern ta' Robert Abela.